Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, il-grazzja ta' Siedna Ġesu Kristu l-imħabba Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Illum niċċelebraw is-solennità tan-nawfraġġju tal-Apostlu Missierna San Pawl. Nofru l-qudiesa għal Bridget Catania. Ħuti ejjew narfu ħtijietna sabiex titħejjew kif jixraq ħalli niċċelebraw dawn il-mistieri qaddisa. Nistqar l-Alla li jista' kollox u jilkom ħuti li jiena għaddib ħafna bil-ħsieb, bil-kliem bl-emil u billi ħallejt dmirijieti, ħtija tiegħi, bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob il-Bqazza Marija Dejjem Verġini, l-Anġli u l-Qaddisi kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lil Mulej Alla tagħna. Ħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Kyrie eleison, Christe eleison, Kyrie eleison, Gloria lill-Alla fil-għoli tas-smawiet. Paċi fl-art il-bnedmin ta' rida tajba, infaħruk, inberkuk, nadorawk, natuk ġieħ, inroddulek ħajr għal-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla sultan tas-sema, Alla missier li tista' kollox. Mulej Ibn Waħdini Ġesu Kristu, Mulej Alla ħaruf Alla bin il-missier. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ilqa' it-talb tagħna. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-missier ħenna lina. Għaliex inti waħdek qaddis, inti waħdek Mulej, inti waħdek l-ora Ġesu Kristu mal-Ispiritu Santu fil-glorja tal-Missier Alla, Amen, nitolbu. O Alla fil-providenza tiegħek tal-għaġeb, inti jogħġbok lill-Apostlu Missierna San Pawl jara l-arqa biex jiġi fostna u jixandrilna l-fidi. Bil-ħrara kollha nitolbuk, għamel li nibqgħu dejjem inroddu ħajr għad ħabriku l-imħabba li huwa wera magħna. U li nżommu sħiħu bla mittiefes it-tagħlim li huwa tagħna bil-kelma u bl-eżempji tiegħu. Bibnek Ġesu Kristu Siedna li huwa Alla u li miegħek jgħix jisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Erf. Missier, il-providenza tiegħek tmexxih għax int ftaħt triq fil-baħar kollu u mogħdija bla periklu qalb l-imwieġ. Hekk turi li inta tista' teħles minn kull tiġrif biex ukoll min ma jifhimx jista' jbaħħar. Int ma tridx li jemil il-erf tiegħek ikun għal xejn, għalhekk il-bnedmin jafdaw ħajjithom fuq għowda dgħajfa u jaqsmu qawwien u sħaħ imwieġ kbar fuq ċatra. Hekk ukoll, meta kienu qegħdin jinkerdu l-ġiganti l-kbar fuq dgħajsa skansati t-tama tad-dinja u mexxijin minn idejk ħallit li d-dinja żerrija ta' nisel ġdid, imbirka l-għowda li bija isir il-ġid. Il-kelma tal-Mulej. Salm responsorjali u ngħidu flimkien, ħarroddu ħajr lill-Mulej għal tjubitu. Ħarroddu ħajr lill-Mulej għal tjubitu għal ġubijiet tiegħu mal-bnedmin u joffrulu sakrifiċċji ta' rat il-ħajr biex għandu remejjel tiegħu bana fer-rieħ. Ħarroddu ħajr lill-Mulej għal tjubitu. Dawk li jbaħru fuq l-iċfna u jinnegozjaw fuq l-ibħra bla tarf raw l-opri tal-Mulej u l-ġubijiet tiegħu f'qiegħ il-baħar. Ħarroddu ħajr lill-Mulej għal tjubitu. U ordna u qajjem rifnu u għanqal l-imwieġ il-baħar. Olew sa smewwiet u niżlu sa qiegħ il-baħar. Qalbhom bdiet tferfer bil-biża'. Ħarroddu ħajr lill-Mulej għal tjubitu. Bdew jitbandlu u jixxenglu bħal nies fis-sakra u s-sena tagħhom xejn ma switilhom. Għajtu lill-Mulej fil-hemm tagħhom u mid-dwejjaq tagħhom ħelishom.
u biddel l-irwiefen fiż-żiffa u sikket l-mewġ il-baħar. Ħarroddu ħajr il-mulej għal Tubitu. Huma ferħu għax ibnazza u wassalhom sal-port li xtaqu. Ħarroddu ħajr lill-mulej għal Tubitu għall-leġubijiet tiegħu mal-bnedmin. Ħarroddu ħajr lill-mulej għal Tubitu. Qarim il-ktieb tal-Atti tal-Apostli. B'ġirja waħda għaddejna taħt ir-riħ ta' daqsxejn ta' gżira jisimha Kawda. Bilkemm stajna nżommu d-dajsa warajna u għalhekk tellewha mill-baħar. Imbagħad qabdu l-armar u rabtu l-ġifen dawra mejt biċ-ċini. Niżlu l-qluħ għax beżgħu li ninkaljaw fuq is-sirti u għalhekk ħallejna l-mewġ ġorna miegħu. L-għada t-tempesta ħabtitna ħafna, bdew iwadbu t-tabija l-baħar u fit-tielet jum irmew it-tamir tal-ġifen bidejhom stess. Għal ħafna jiem la deret ix-xemx u lanqas il-kwiekeb, it-tempesta li qabditna ma kienitx ħafifa, hekk li fl-aħħar tlifna kull tama li nsalvaw. In-nies kien ilhom ħafna ma jieħdu xi ħaġa biex jitrejqu. Pawlu waqaf nofshom u qallhom: Ħbieb, kien imiskom smajtu minni u ma tlaqtux minn Kreta. Kontu teħilsu minn din il-ħsara u dan it-telf. Immissa inwissikom biex tagħmlu l-qalb, għax ħadd minnkom mhu se jitlef ħajtu, il-ġifen biss jintilef. Għax dal-lejl der li Anġlu ta' dak Alla li tiegħu jien u lilu nqim u qalli: Tibżax, Pawlu, jeħtieġ li inti tidher quddiem Ċesari. Ara, Alla tak il-grazzja li daw kollha li qegħdin jivvjaġġaw miegħek isalvaw. Mela qawwa qalbkom ħbieb. Jien nemmen f'Alla li jekk isir, sewwa sew kif ħabbarli. Jeħtieġ iżda li naħbtu ma' gżira. Meta wasal l-14 il-lejl, konna ninsabu mitfuwejn l-hawn u l-hemm fil-baħar ta' Adrija. Għal ħabta ta' nofs il-lejl, il-baħrin ħassew li konna resqin qrib xi art. Skandaljaw il-fond tal-baħar u sabu 20 qama. Imxejna ftit ieħor il-qudiem u reġgħu skandaljaw u sabu 15. Huma beżgħu li x'imkien konna se naħbtu ma' xi skol. U għalhekk niżlu 4 ankri mill-poppa. Ix-xewqa tagħhom kienet li ma jdumx ma jisbaħ. Il-baħrin bdew ifittxu li jaħarbu mill-ġifen u niżlu id-dajsa il-baħar bħalli kieku biex idendlu xi ankri mill-pruwa. Iżda Pawlu qal liċ-ċenturjun u lis-soldati: Jekk dawk ma jibqgħux fuq il-ġifen, intom ma tistgħux issalvaw. Imbagħad is-soldati qaċtu l-ħbula tad-dajsa u ħallewha tmur għar-rieħa. Meta sar il-ħin beda jisbaħ, Pawlu qabad jagħmel il-qalb lil kulħadd biex jitrejqu b'xi ħaġa u qallhom: Issa ġajilkom 14 jum tistennew sajmin u ma dduqu xejn. Għalhekk għamlu l-qalb u trejqu b'xi ħaġa tal-ikel. Dan jwissiwilkom għal saħħitkom, għax ħadd minnkom mhu se jitlef xara waħda mir-rasu. Kif qal dan, qabad il-ħobs, ratt il-ħajr l-Alla quddiem kulħadd, qasam u beda jiekol. Imbagħad kulħadd tagħmel il-qalb u ħadu xi ħaġa tal-ikel huma wkoll. B'konna kollox 276 ruħ fuq il-ġifen. Wara li xebgħu, bdew iħaffu l-ġifen u jwadbu l-qamħ il-baħar. X'ħin imbagħad sebaħ l-art ma rfuwiex, lemħu biżbajja biex tajta fija u qatewha li jekk jistgħu jitfgħu il-ġifen fuqha. Irħew l-ankri u telquha mill-baħar u ħallew ukoll l-irbit ta' tmum. Imbagħad tellgħu il-qala żgħira ta' quddiem għar-rieħ u rħewla lejn ix-xtajta. Iżda batna ma sikka bejn żewġ kurrenti u l-baħrin waħlu l-ġifen fuqha
Il-pruwa baqgħet imwaħla sewwa fil-post u ma tħarkitx iżdied. Iżda l-poppa bdiet titfarrak bil-qilla tal-mewġ. Is-soldati rridu kieku joqtlu lill-priġunieri li ma jmurx jaħrab xi ħadd minnhom bil-hawn. Iżda ċ-ċenturjun li rrid isalva l-Pawlu ma ħallihx il-ħsieb tagħhom iseħħ. Lil dawk li kienu jafu jgħumu ordnawlhom jintefgħu huma l-ewwel il-baħar u jmorru l-art. Lill-oħrajn ordnalhom jilħqu x-xatt minn fuq twavel u minn fuq bċejjeċ imkisra tal-ġifen. U hekk kulħadd qabad l-art qawwi u sħiħ. Meta ħlisna mill-għarqa, sirna nafu li l-gżira kien jisimha Malta. In-nies tagħha ġibu ruħhom magħna biħlewa li ma bħala. Laqewna tajjeb lilna l-koll u qabdulna ħuġġiġa għax kienet bdiet tnieżla x-xita u kien il-bart. Mela Pawlu qabad qabda tkuk nieżfa u tafagħhom fin-nar. Fit-tkuk kien hemm lifa li maħalli ħasset isħana ħarġet u qabdet majit Pawlu. In-nies tal-gżira kif raw il-lifa mdendla ma jidu bdew jgħidu wieħed il-ieħor. Dan żgur xi qattil, għax għad li ħelisa mill-baħar, il-ġustizzja ma ħallitux jgħix. Immu farfar il-lifa ġon-nar u ma ġralu xejn. Huma stennew li se jarawh jintefaħ jew jaqgħu imut f'daqqa. Wara li damu jistennew ħafna u raw li ma ġralu ebda deni, bidlu l-ħsieb u bdew jgħidu li kien xi Alla. F'dawk l-inħawi kien hemm loqsma tal-prinċep tal-gżira li kien jismu Publiju. Dan laqana u bil-qalb kollha żammna għandu 3 ijiem. Missier Publiju inserta mixħud marid bid-deni u d-dissenterija. Pawlu daħal ħdeħ, għamel talba, qiegħed idejh fuq u fejqu. Wara dan imbagħad bdew ukoll jersqu għandu l-morda l-oħra tal-gżira u hu fejjaqhom. U rewna ġieħ kbir u meta ġejna biex nitilqu għabbew fuq il-ġifen kull ma konna neħtieġu. Il-kelma tal-mulej. Faħru lil-mulej ġnus kollha, sebħuh popli kollha. Għaliex qawwija hi l-grazzja tiegħu għalina, il-fedeltà tal-mulej tibqa' dejjem. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. F'dak iż-żmien Ġesu qal lil-11 morru fid-dinja kollha x'andru l-Evanġelju lil-ħolqien kollu. Min jemmen u jitgħammed isalva, iżda min ma jemminx ikun ikkundannat. U dawn huma s-sinjali li jsieħbu lil dawk li jemmnu. Fismi ikeċċu x-xjaten, jitkellmu bil-sna ġodda, jaqbdu s-srieb bidejhom. U jekk jixorbu xi xorb li jġib il-mewt ma jagħmlilhomx ħsara. Iqegħdu jdejhom fuq il-morda u dawn ifiequ. U hekk il-mulej Ġesu wara li kellimhom kien imtella fis-sema u qagħad in-naħħa tal-lemin ta' Alla. Huma mbagħad marru jipritkaw kullimkien. Il-mulej kien jaħdem magħhom u jwettaq il-kelma bil-mirakli li kienu isiru magħha. Il-kelma tal-mulej. Mela il-Vanġelu tal-lum għandna l-aħħar 5 versi tal-Vanġelu ta' San Mark, l-eluq, il-konklużjoni tal-Vanġelu ta' San Mark.
li l-istudjużi tal-iskrittura jgħidulna li dawn l-aħħar 5 versi ma kitibhomx San Mark. Imma huma żieda nota li saret wara. Allura l-Vanġelu ta' San Mark qegħdin b'wieħed ieħor fis-sena 60-65 wara Kristu. Din in-nota hija iktar tardiva. Hija konklużjoni miżjuda minn redattur. U hija konklużjoni interessanti ħafna. Għaliex dan ir-redattur żied dawn il-5 versi? Għaliex mill-dera diġà kienu qegħdin jaslu dawn l-aħbarijiet mid-dinja minant l-apostli li kienu ħarġu xandru l-Vanġelu. Kienu qed jaslu dawn l-aħbarijiet u xekk illi x-xjaten qed jitkeċċew, illi hemm il-mirakli, illi hemm inqabad is-sriep b'deħ u l-velenu tal-lifa ma għamillu xejn. Min xorob il-velenu u ma qatlux, dawk li kienu qegħdin ifejqu l-morda u l-bqija. Dawn il-mirakli, dawn is-sinjali. Interessanti li jsejħilhom sinjali fil-Vanġelu ta' San Ġwan. Għaliex sinjali? Għaliex il-miraklu x'juri? Miraklu juri eżistenza ġdida tal-bniedem, il-bniedem li jimxi fuq il-mewt. Il-mewt li hija megħluba. U allura x'inhuwa x-xogħol tal-miraklu? Ix-xogħol tal-miraklu huwa li jagħti sinjal ta' dak li tagħmel il-fidi fil-bniedem. U allura anki San Pawl meta jasal Malta jagħmel sinjali. Jaqbad il-lifa bidu. Il-lifa hija il-mewt, u xekk. Il-mewt m'għandix iktar seta' fuq il-bniedem li jemmen. Din hija l-aħbar it-tajba ta' Ġesu Kristu. San Pawl ma ġiex ixandrilna teorija. San Pawl ma ġiex jagħtina xi tip ta' liġi, kodiċi. Ma San Pawl ġie jagħtina dak li tissejjaħ fl-iskrittura kerigma, aħbar tajba. Li jekk inti temmina jgħid hawnhekk min jemmen isalva. Min jemmen isalva. Jekk inti temmina din l-aħbar it-tajba, din l-aħbar it-tajba għandha s-seta li issalvak. Allura San Pawl biex juri din l-aħbar it-tajba jagħmel sinjali. Il-lifa, il-fejqan tal-morda, anke il-fejqan tal-morda u xekk. Fejqan tal-morda huwa sinjal li jidher ta' dak li tagħmel il-kelma ta' Alla fil-ħajja tal-bniedem. Li l-kelma ta' Alla għandha s-seta li tfejja il-bniedem mill-ferita tal-mewt ta' dejjem. Din hija l-biċċa xogħol kollha. Allura l-miraklu mhuwiex pjaċir li jagħmlilna Alla biex iqedna sewwa, mhux hekk. Għamil li din, mbagħad nixellek 4 xamat jew 6 kif ikun hemm bżonn, basta tagħmel li kif irrid jiena, dan mhux il-miraklu. Dan huwa maġija. Magic. Sewwa? Il-miraklu huwa sinjal li jidher tar-realtà spiritwali. Ta' dak li tagħmel il-kelma ta' Alla fil-bniedem. U allura ħuti minħabba din il-kelma l-apostli joħorġu fid-dinja kollha. Imorru ixandru din l-aħbar it-tajba. U din l-aħbar it-tajba tasal għandna b'mod stramp ħafna. Għaliex kif jgħid u xekk fil-ktieb tal-erf
أنت تفتح طريق في البحر. تفتح طريق في البحر. شو ġifieri تفتح طريق في البحر؟ يفسر li tagħmel l-impossibbli. Alla huwa dak li jiftaħ it-toroq fil-baħar u x'hekk il-ktieb tal-Esodu. Alla jiftaħ mogħdija fil-baħar tal-qasab biex il-poplu jkun jista' joħroġ minnha. Alla jifdi l-poplu tiegħu bl-iktar mod li l-bniedem ma jistenniex. U ħafna drabi dawn huma t-toroq tal-Vanġelu. Dawn huma t-toroq tal-Vanġelu. Għaliex? Biex Alla jurina li l-Vanġelu mhuwiex tagħna. Aħna ministri, sefturi, waiters. All right? X'inhu x-xogħol tal-waiter? Tgħidlu ġibli birra, imur ġiblek birra. Sewwa? Ġibli kafè, imur ġiblek kafè. Ekku kollha aħna, ekku kollha apostlu. L-apostlu huwa l-waiter. Ma l-Vanġelu mhuwiex tagħna. U dan jurijunna l-mulej. Li aħna niżżeraw f'post, il-mulej ikabbar post ieħor. Li aħna nagħmlu pjani u l-mulej joħodna x'imkien ieħor. Il-pjanijiet ta' Alla dejjem jiġru qabilna li huma ikbar minna. U b'dan il-mod illi San Pawl wasal fostna b'mod li ma kienx ippjanat f'din it-traġedja tat-tempesta, f'dan it-telfien u x'hekk, f'dan il-biża' din it-tensjoni. Imma minn dan kollu il-mulej jiftaħ triq ġdida. Bħalma permezz ta' Kristu il-mulej fetaħ triq fil-mewt bil-qawmien ta' Ġesu. Għalhekk il-ktieb tal-Erf jgħid imbirka l-ewda. X'inhi din l-ewda? Aħna nafu x'inhi din l-ewda li bija jsir il-ġid. Huwa l-ewda tas-salib. Hija l-ewda tas-salib. Sewa? Li l-missirijiet tal-Knisja jgħidu li l-ewda tas-salib hija bħal ġifen. Li min jaqbad magħha ma' din l-ewda tas-salib ta' Kristu isalva. Imma Alla jinqeda b'dawn l-affarijiet, dak li huwa skandlu, b'dak li huwa bluwa, b'dak li huwa dajjef biex jiftaħ it-toroq tiegħu. U allura dawn it-toroq dawk li huma umli, dawk li huma qalbhom safja xi ġifieri li inti ħieles. Huma dawn illi jaraw il-ħwejjeġ ta' Alla. Aħna rċifejna dan id-don ħuti u x'hekk. Rċifejna id-don tal-fidi. Rċifejna din il-fidi, ġifieri din il-fidi x'inhi? Hija ħajja ġdida tal-bniedem trasfigurat, tal-bniedem mibdul, tal-bniedem li jaf illi mhuwiex ħajmut. Din hija l-fidi. Nkella tkun sempliċement teorija oħra mat-teoriji kollha li hawn fid-dinja, politiċi, ekonomiċi, ideoloġiċi u x'naf jiena. Ma l-fidi hija din iċ-ċertezza li l-bniedem għandu li l-mewt mhijiex ħatelbu. Għalhekk San Pawl jgħidilhom xara waħda minn raskom ma tintilibx. Aħna għandna din iċ-ċertezza ħuti li jagħtijenna Ġesu Kristu, ma tiġix mill-opri tagħna, ma li jagħtijenna Ġesu Kristu. Illi l-mewt m'għandix iktar seta' fuqna biex aħna nkunu nistgħu ngħixu fil-libertà ta' quliet Alla. Dan aħna uritna minn ta' qabilna, mhux hekk. U aħna grati ta' dak li rċivejna. Sewa l-mulej lilna oġbu jsejħilna f'dan il-kuntest tagħna li aħna twelidna f'ambjent li huwa
Kristjan, Kattolik, jew li kien, m'għadux, ma niftiehom. Għax inut li noqogħdu nirrakkuntaw l-ħrejjef li xulxin. Sewa? Ma jimpurtax għaliex anke l-istorja hija baħar imqalleb. L-istorja qatt ma huwa sinjal dritt. Dawn il-ġrajiet, dan it-taqlib. Anke fi żmienna għandna taqlib tagħna. Għandna taqlib ta' dawn żminijiet strambi li qegħdin ngħixu fihom. It-taqlib ta' dottrini foloz li għandna barra mill-Knisja u fil-Knisja. It-taqlib tar-raja li mhuwiex raja li qegħdin hemm mal-karriera biex ikunu popolari u allura ma jgħidux il-verità ta' Alla, imma jgħidu dak li joġob lin-nies, dak li joġob lill-politiċi, dak li joġob lill-folla għax iktar jinteresshom iċ-ċabċib mill-irrieda t'Alla. Għandna it-taqlib u x'hekk ta' nuqqas ta' fidi tagħna, ta' djufija umana tagħna. Għandna taqlib ta' żminijiet li qegħdin jinbidlu u ħafna diffikultajiet oħra. Imma aħna għandna ċertezza li din id-dajsa ċkejkna li hija l-Knisja li mhijiex tagħna, mhijiex tal-ebda isqof waqqas tal-ebda papa, mija ta' Kristu. Lejn imexxija Kristu. Minkejja aħna. Sant'Ignazio tal-Loyola meta kien se jirmut għalilhom aħna impediment, jiġifieri tfixkil għall-opra t'Alla. U Alla jmexxi l-Knisja tiegħu minkejja li hemm aħna. Jiġifieri aħna għandna din iċ-ċertezza li din id-dajsa imexxija Ġesu Kristu. U jżomma fil-wiċċ minkejja li ħafna drabi nkunu aħna stess li niffundawha, li nimbuttawha lejn il-qiegħ. U allura il-festa tal-lum hija festa wkoll tat-tama. San Pawl jurina illi fl-aħħar mill-aħħar l-istorja ma nagħmluhiex aħna. Laqas Trump u Putin ma jagħmlu l-istorja jagħmilha Alla. Sewwa, l-istorja jagħmilha Alla. Għaliex Alla fil-pjanijiet tal-erf tiegħu imexxi l-istorja tad-dinja lejn il-pjanijiet tiegħu li huma pjanijiet ta' mħabba, pjanijiet ta' salvazzjoni għal min jemmen. Imbagħad min ma jridx jista' wkoll ma jemminx, kif jgħid hawnhekk. Min jemmen isalva, min ma jemminx ikun ikkundannat. Sewwa li jkun għażel il-kundanna tiegħu. Imma minn Alla ma toħroġ kundanna. L-kundanna aħna nagħmluha għalina nfusna. Meta nwebsu rasna quddiem il-ħwejjeġ ta' Alla. Allura jew nitolbu lil San Pawlu x'hekk. San Pawlu huwa l-apostlu mimli bil-ħeġġa biżżielu għax-xandir tal-Vanġelu. Jew nitolbu lil San Pawl sabiex lilna jagħmilna għaddejja tal-Vanġelu. Għax-xandir tal-Vanġelu. Sabiex inkunu knisja mhux tal-folklor li nkomplu tradizzjoni, imma knisja li xxandar il-Vanġelu. Jiena naħseb dan huwa hawnhekk iħollu jorbot kollox. X'tib ta' knisja aħna? Knisja li nirrepetu dak li għamilna s-sena l-oħra u ta' qabel għal sa ma nafx kemm il-seklu ilu. Jew inkella knisja li xxandar il-Vanġelu. Jew inkella knisja li twassal l-aħbar it-tajba. Huwa importanti il-ġifen ta' San Pawl. Waħda mill-affarijiet li kellhom jagħmlu biex iżommu fil-wiċċ huwa
li jitfew it-tagħmir tal-ġifen il-baħar, anke l-qamħ. Affarijiet li kienu importanti, tajbin, għad baħħir, ma baqgħux utli. Kemm għandna affarijiet inutli fil-Knisja ħaniftehmu. Kemm għandna affarijiet li kienu tajbin darba u llum għadda żmienhom. U llum saru tfixkil għax-xandir tal-Vanġelu. Saru imbarazz li flok jenna ifixkilna. U allura il-libertà interjuri li tiġi mill-fidi minn Alla hija wkoll tatina wkoll din il-libertà li aħna dak li m'għadux jiswa narbuh, npoġġuh fil-ġemp. Anki jekk xi darba kien tajjeb, utli, ma llum mhux. Inutli nibqgħu granfati mar-rimisolji tagħna. Għaliex l-unika ħaġa importanti x'inhi li jasal il-Vanġelu. Allura jalla l-mulejjenna ħalli aħna nkunu knisja li hija kelma għad-dinja, risposta għal żmienna. Jiena nemmen falla wieħed il-missier li jista' kollox aħlaq is-sema u l-ard, dak kollu li jidher dak li ma jidhirx. U f'molej wieħed Ġesu Kristu, ibn waħdini ta' Alla. Imnissel mill-missier qabel kull żmien, Alla minn Alla, dawl minn dawl. Alla veru minn Alla veru. Natura waħda, missieru bieħsar kollox. Niżel mis-smawi tal-bedmin wal-fidwa tagħna u ħaġġisel bis-seta tal-Ispiritu Santu u Marija Felx li sar bniedem. Salbu ħalina Padri taħt Ponzu Pilatu, mietu difnuh. Fit-tielet jum qabel bejn l-wied skont il-kotba mqazza u tal-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-missier għandu jerġa' jiġi fil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin u s-saltna tiegħu ma jkollniex tmiem fl-Ispiritu Santu mulej li jagħti l-ħajja ġej mill-missier u mill-liben li meqjum u mweġġaħ flimkien mal-missier u mal-liben u li tkellem f'hom il-profeti fi Knisja waħda qaddisa Kattolika Apostolika nistaqarma mudija waħda għall-maħfur tad-dubiet nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Mixburin madwar l-artal tal-mulej jew nresqu qudiemu t-talb tagħna. Iqaf mulej mal-Knisja tiegħek u għatija l-ferħ li twassal il-Vanġelu sa truf l-art kollha nitolbu. Nitolbuk mulej għall-ministri tal-Knisja tiegħek biex inti tagħtihom iż-żielu tal-Apostlu missierna għax-xandir tal-bxara tajba nitolbu. Għal dawk li huma mħabbtin minħabba il-fidi sabiex jibqgħu sħaħ sal-aħħar minkejja t-taħbit tagħhom nitolbu. Għal pajjiżna sabiex inti mulej tagħtina li ngħixu fis-sliem u fil-ġid bejnietna nitolbu. Għal morda kollha tagħna sabiex mulej inti tfarraġhom fil-hemm tagħhom nitolbu. Bierek mulej il-familji kollha tagħna żommhom fir-rabta ta' mħabbtek nitolbu. Daħħal fil-għena ta' dejjem lill-oħtna Bridget u lil dawk kollha li raqdu fis-sliem tiegħek nitolbu. Mulej missier qaddis il-qattalb li aħna qegħdin nagħmlulek u għall-ħniena tiegħek katina dak li neħtieġu mhux għax aħna ħaqna imma li x'inti missier li ma tċaħħadx lil uliedek
mill-ħwejjeġ tajba li jitolbuk. Bi Kristu Siedna. Amen. Jitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Ilqamu lejn l-offerta li qegħdin nagħmlulek bratta ħajra l-bosta u bosta ġejt li inti fawwart fuqna bil-miġja tal-Apostlu Missierna San Pawl f'din il-gżira u għamel li naqdu dejjem lil kobor tiegħek bil-qalb u b'kull ħajr bi Kristu Siedna. Iħilmu lej magħkom nerfgħu qlubna l-fuq Nizzu ħajr lil mulej Alla tagħna sewwaw xieraq tas-sew mulej Missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr bi Kristu Siedna. Fil-providenza tiegħek tal-aġeb intrid l-Apostlu tiegħek Pawlu jeħles minn tempesta qalila u jasal f'din il-gżira. Għal-ġid tagħna żammejtu hawn 3 xhur u għoġbok li l-qagħda tiegħu fostna tissebbaħ bil-predikazzjoni u bil-mirakli tiegħu. Għalhekk aħna nibqgħu dejjem niċċelebraw it-tifkira tiegħu bħala l-Apostlu li xandrilna l-fidi u l-Missier li nissilna fi Kristu. Għalhekk mal-qtajja kollha tal-anġli b'qima kbira jinfaħruk u ngħidu intennu bla eda. Sanctus, Sanctus, Sanctus Dominus Deus Sabaoth, pleni sunt cieli et terra, gloria tua. Hosanna in excelsis, benedictus, qui venit in nomine Domini. Hosanna in excelsis. Qaddis tassew int mulej, inti l-għajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti
bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn rajħ ibati ħaq il-ħobs radd il-ħajr qasam tal-iddixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħa il-kalċi reġa' radd il-ħajr tal-iddixxipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa il-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l-dejjem, id-demm li jixxerred għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi, inħabru il-mewt tiegħek mulej nxandu bil-fer. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nraddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu lill-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed l-inna li nieħdu sem bil-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxarda mad-dinja kollha u taqaf l-imħabba fl-imkien mal-Papa Iljun mal-isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza Alla Marija, ma' żewġa San Ġusepp, mal-Apostli u mal-Qaddisin kollha li għexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox. Flimkien ma l-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla salvazzjoni tagħna. Missier smewwit jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int, kif fis-sema hekk ta' fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna, bħalma ma naħfru lil-mewt ħati għalina, u la daħalx fix-xrin istaħel Islam it-tani. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull denni, għatina fit-tieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu, għax tiegħek jassaltna il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed l-Apostli tiegħek, nħallilkom is-slim, nagħtikom is-slim tiegħi, la tħarix tent nubietna, iżda ħares tgħin il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija is-slim u l-għaqda li inti trid fiha, li tgħix mis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu il-paċi lil xulxin. Il-ġisem fl-ibkemm mad-dem ta' Kristu ikunu jistgħu lilna se nitqarbu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf tal-la. Mulej Ġesu Kristu.
Danu l-ħaruf talla, danu li jneħħid nubiet tad-dinja. Ħenjen dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf.
nitolbu. U Alla li tista' kollox, inti ta' kull sena tferraħna bit-tifkira tal-miġja tal-Apostlu missierna San Pawl fostna, għal-merti tiegħu għatina li bitqarbina mqazza li għamilna nibqgħu sħaħ fil-fidi li huwa ġabilna u nitqawwew biex nagħmlu kull ma hu tajjeb bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom u berikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Nroddu ħajr lill-Alla.